Il-kulleġġ tat-tobba tal-familja ħeġġeġ lill-awtoritajiet tas-saħħa u l-awtoritajiet edukattivi sabiex uħud mill-attivitajiet li ma baqgħux isiru kaġun tal-pandemija jerġgħu jiddaħħlu. Il-kulleġġ sostna dan fi stqarrija kif ninsabu xahar bogħod mill-ftuħ ta' sena skolastika u akkademika ġdida u fid-dawl tal-fatt li numru sostanzjali ta' żgħażagħ tlaqmu bil-vaċċin għal kontra l-Covid. F'dawn l-aħħar sentejn l-istudenti għaddew minn miżuri li telfu mill-esperjenza soċjo-edukattiva tagħhom. Għaldaqstant it-tobba qalu li huwa opportun li ċertu esperjenzi li kienu mċaħda lill-istudenti jistgħu jiġu offruti lill-istudenti imlaqmin b'rispett sħiħ lejn l-isfidi li għadha qed tippreżenta l-pandemija. Dwar il-kummenti li qed isiru mit-tabib Jean-Carl Soler, il-kulleġġ tat-tobba tal-familja tenna li t-tabib Soler qed jesprimi l-opinjoni personali tiegħu u l-kulleġġ ikompli jħeġġeġ lill-pubbliku sabiex isegwi r-rakkomandazzjonijiet tal-komunità medika kif immexxija mis-Sovrintendenza tas-Saħħa Pubblika.